Il-jum ta' wara dokumentarju minn ġurnalisti Franċiżi, segretarju parlamentari Giulia Farrugia Portelli tirrepeti mal-ġurnalisti l-istqarrija tal-gvern u baqgħet tinsisti li ma hemm l-ebda ħbiberija lil mitfulija. Skont l-avukat, vera u qal li martu u int huma ħbieb u ovvjament kien hawn dawk ir-ritratti min jistgħu ma jfissru xejn, però u għalhekk, jiġifieri għalfejn għalhekk. Jiena smajt il-kumment fejn fiha qal illi jaf lill-Prim Ministru meta kien l-iskola u jiena kont nikkwota childhood friend tal-mara tiegħu. Jiena għandi 42 sena, ma naħsibx li l-childhood għadha preżenti fija. Ir-referenza hija unikament u kif diġà ġie mħabbar il-bira fl-istqarrija tal-gvern għal meta jiena ta' 10 snin kont fil-klassi mal-mara tiegħu u fl-istess van tal-iskola. Qalet ukoll il-gvern se jiddefendi kontra dawk li sejħet bħala attakki fuq Malta. Interessani li attakki li jidhru ċarament li jridu jimminaw il-pajjiż u l-investiment jiġu ribattuti għaliex m'hemmx ħabi f'dan it-tip ta' programm illi aħna għaddejjin fil-pajjiż. Net News diġà wera kif rappreżentant ta' Ketkuti Kawki jiftaħar li martu hi ħabiba intima ta' Giulia Farrugia, is-segretarju parlamentari responsabbli mill-iskema tal-passaporti, u jgħid li tajjeb li jkollok mara biħbibek. Giulia Farrugia, la secrétaire d'État actuellement en charge du programme, c'est une amie d'enfance de ma femme. C'est bon d'avoir une femme avec des amis pareils. Aktar qudiem fid-dokumentarju l-ġurnalisti jitolbu laqgħa ma' Giulia Farrugia li tinsisti li Malta ma tbieħx passaporti. Mais nous ne vendons pas de passeport. Iżda l-ġurnalist ma jidhirx konvint u jfakkar li biex persuna tikseb ċittadinanza Maltija trid tħallas €1,000,000, xi ħaġa li Farrugia ma tiċħadx. On dit pourtant qu'il se vend 1 million d'euros. Intant f'kummenti li taw lill-medja fl-aħħar sigħat rappreżentanti ta' Ketkuti Kawki li kellhom il-liċenzja għal beħ tal-passaporti sospiża wara li ħareġ dan il-filmat insistew li l-Franċiżi għamlu traduzzjoni ħażina ta' dak li ntqal. Waqt li għaddej dan kollu, il-gvern qed jibqa' jagħmel minn kollox biex jostor l-ismijiet tal-individwi li qed jixtru l-passaporti Maltin. Xi ħaġa li mhix qed tgħin biex tnaqqas mid-dubji li jduru dwar din l-iskema u l-personaġġi li allegatament qed jieħdu vantaġġ minnha.